l-ħamis illi temm il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kien riflessjoni ta' dak li ġara tul il-kampanja kollha. Kampanja fejn il-Partit Laburista kien kontinwament viċin in-nies sabiex jikkomunika lilhom il-messaġġ ta' Malta ottimista fil-waqt li jisma' suġġerimenti u t-talbiet tagħhom. Membri tal-Kabinett, deputati Laburisti u uffiċjali tal-Partit Laburista ingħaqdu mal-kandidati fl-34 lokalità fejn ser isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. F'kull lokalità in-nies ikollhom messaġġ differenti xi jikkomunikaw. Iżda fi kliem id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela jinħassu elementi komuni. Ovvjament f'kull lokalità għajna ma' problemi differenti u l-impressjonajt ruħu wkoll li fejn hemm maġġoranza Laburista l-elementi fuq il-lokalità mhumiex gravi daqs pereżempju meta morna lokalitajiet fejn maġġoranza nazzjonalista. Hemm feeling pożittiv fost in-nies li jħossu li l-affarijiet b'mod ġenerali mixjin jinsabu aħjar milli kienu l-bieraħ. Mark Vella Bonnici, segretarju internazzjonali tal-Partit Laburista, fisser kif dawn iż-żjarat saru tul il-kampanja kollha u tenna illi l-impenn tal-kandidati Laburisti huwa li jekk eletti jibqgħu jżommu dan il-kuntatt man-nies. Dawn l-attivitajiet fl-aħħar ġurnata qegħdin proprju biex aħna nagħlqu dil-kampanja tal-Partit Laburista, kampanja li għaddejja dawn l-aħħar 4 ġimgħat fejn fihom rajna l-Partit iżur kull lokalità, qegħdin hawnhekk aħna biex inkomplu fl-aħħar ġurnata nħeġġu lill-kandidati intuhom is-sapport tagħna u biex ovvjament inħeġġu lin-nies biex nhar is-Sibt fl-11 ta' April joħorġu jivvotaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Dan kien ħsieb illi esprimewh diversi persuni minn fost dawk illi ltaqgħu mal-uffiċjali tal-Partit Laburista fis-swieq, ħwienet u pjazzez ewlenin. Kien hemm min qal lill-uffiċjali tal-Partit Laburista illi l-vot ser jużah sabiex jagħti sinjal lill-Gvern illi jrid lil Malta tibqa' mixja fit-triq illi qabdet. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li l-ottimizmu qiegħed u għandu jinħass kemm fuq livell nazzjonali u anke dak lokali. Għalhekk il-ħtieġa ta' vot favur Malta ottimista. Iżda wkoll dawk kollha li qed iseguna u għandhom l-elezzjonijiet lokali sabiex joħorġu jagħtu vot ta' fiduċja kemm lill-Partit Laburista, l-kandidati Laburisti kif ukoll lill-Prim Ministru Joseph Muscat.